X'qed jinħema minn wara l-kwinti fl-istudios ta' Spazju Kreattiv? Liema artisti se jwasslulna xogħol ġdid fil-kalendarju kulturali li ġej. Fir-rokna li jmiss se nwasslulkom intervista ma' Daniel Azzopardi, id-Direttur Artistiku ta' Spazju Kreattiv, dwar l-attivitajiet u l-proġetti li qed jitħejjew. Kif niċċelebraw 20 sena minn meta ġiet imnedija lill-organizzazzjoni, il-programm ġdid ħajkollu 400 avveniment differenti. Għadna kif taħna ftit il-ġimgħat ilu minn proġett li niċċelebraw ta' bilħaq dan l-anniversarju minn Portelli. U dan il-proġett nixtieq insemmi ħaxjati dinamika għal dak li ħankunu mexjin quddiem. Għandna l-esibizzjoni interattiva ġewwa l-Kavallier ta' San Ġagmu, imma fis-sitwazzjoni li naħdmu fiha wkoll nedejna pjattaforma online b'website ġdida fejn din l-esibizzjoni pereżempju hemm tur virtwali online fejn in-nies mhux biss ħajkunu qed jesperjenzaw l-esibizzjoni hawnhekk, imma wkoll jistgħu jidħlu fuq is-sit elettroniku u jesperjenzaw dan il-proġett b'mod virtwali u diġitali. Allura ta' bilħaq daw l-400 avveniment ħajkun hemm varjetà sħiħa l-komunitajiet differenti. Għandna ovvjament iċ-ċinema li bqa' element importanti ħafna f'dak li tnagħmlu, għandna l-esibizzjonijiet varjati minn artisti stabiliti imma anke emerġenti, kollaborazzjonijiet sħaħ anke ma' komunitajiet differenti. Ħajkonna wkoll it-teatru li ħajkun qed jitratta suġġetti topiċi ħafna. Għandna wkoll l-Artist in Residency Program fejn ħajkonna ta' bilħaq 6 artisti internazzjonali minn 7 pajjiżi differenti li ħajkunu tiġu Malta l-numru ta' ġimgħat biex jikkollaboraw magħna imma mhux biss, ħajkunu timorru fil-villaġġi differenti u joħolqu xogħlijiet ġodda magħna għax-xhur li ġejjin. Jien ovvjament kont involut qabel bħala manager tal-programm, ġifieri ġa kelli l-benefiċċji li kelli idea ċara ta' x'kienet jinħema hawnhekk qabel, imma li għamilt bil-viżjoni ġdida li tinwassal li għall-qalba tal-kreattività, għamilt 3 punti li huma ċari li provajt intejjeb u naħseb li tejjibna ħafna l-prodott li ħadd inwasslu f'dawn ix-xhur li ġejjin. Waħda hija l-eċċellenza artistika, ġifieri ħdimt ħafna mal-artisti u ma' tim tiegħi biex intejbu l-kwalità, nattendi x-xogħlijiet, inkun involut f'diskussjonijiet b'mod dirett mal-artisti, kemm dawk stabiliti kif ukoll emerġenti biex nagħtuhom l-għodda biex jitejbu x-xogħol tagħhom, li naħdmu iktar bisħieħ ma' gruppi u komunitajiet differenti b'mod strateġiku biex ta' bilħaq ikonna parteċipazzjoni iktar diretta, imma wkoll li fl-aħħar mill-aħħar ħanħolqu repertorju ta' xogħol li mhux biss ħajġi ppreżentat hawnhekk, imma mbagħad jekk Alla jrid nippreżentawh barra minn ġdudna wkoll. L-idea hi ovvjament li dejjem nkomplu ntejbu l-prodott, ġifieri l-Spazju Kreattiv ikun tassew katalist tal-arti kontemporanja, ġifieri l-pjan tagħna dawn it-3 snin li ġejjin huwa mhux biss li ntejbu l-organizzazzjoni tagħna u l-prassi ta' kif naħdmu, imma li l-artisti iħarsu lejna bħala referenza biex jikkollaboraw magħna, iġibu nies oħra biex jikkollaboraw magħna u ikonna ċentru fejn ikun punt ta' skambju u nkontri fejn mbagħad ta' bilħaq ikun hemm idejat li jinħemew li jkunu tassew eċitanti. Meta nagħmel biċċa arti, l-ewwel insaqsi